Nhar is-Sibt li ġej 18 ta' Frar, minħabba l-attivitajiet marbuta mal-Karnival, il-quddiesa tal-jum mill-Kurja tal-Arċisqof se tixxandar fid-9 ta' filgħodu. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jew nar fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteru għaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jina nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja, għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoq ilna li tagħmmar fina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Alla birek lil Noe u lil uliedu u qalilhom: nislu u oktru u imlew l-art, u jkun il-biża' tagħkom fuq kull ħlieqa ħajja fuq l-art, u fuq it-tajr kollu tal-ajru, u fuq kull ma jitkaxkar fl-art, u fuq il-ħut kollu tal-baħar. U jittredu qudiemkom, f'idejkom nerħihom. Kull ma hu ħaj u jitħarrek fl-art ikun ikel għalikom, u wkoll il-ħaxix aħdar kollu nagħtikom. Imma l-laħam f'demmu ġo fih li hu ħajtu la tikluħx. U jien nitlob kont ta' demkom li hu ħajjitkom. Nitolbu minant kull bima, minant kull bniedem, minant kull wieħed nitħallas tal-ħajja ta' bniedem ieħor bħalu. Kull min ixerred dem ta' bniedem, minn bniedem ieħor jixxerred demmu. Għax skont ix-xbija tiegħu ħalqu Alla lil bniedem. U intom nislu u oktru, xterdu mal-art u oktru fuqha. U Alla kellem lil Noe u lil uliedu miegħu u qalilhom: arawni, hawn jien se nagħmel il-patt tiegħi magħkom u ma nisilkom warajkom, ma' kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom, ma' tjur u mal-bejjem, ma' kull bima selvaġġa li hemm magħkom u mal-bejjem kollha li ħarġu magħkom mill-arka. Jien nagħmel il-patt tiegħi magħkom li qatt iżjed ma jinqered ebda laħam ħaj bl-ilmijiet tad-dilluvju u qatt iżjed ma jkun hemm dilluvju biex iħarbat l-art. U żied jgħid Alla: dan ikun is-sinjal tal-patt li jien qiegħed nagħmel bejni u bejnkom u bejn kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom għal ġenerazzjonijiet kollha għal dejjem. Inqiegħed il-qaws tiegħi fis-sħab u jkun sinjal tal-patt bejni u bejn l-art. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla. Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Ħajkollhom il-ġnus il-biża' ta' ismek mulej u slaten kollha tal-art il-biża' tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' t-talb tal-mitluqin,
ma jistmelx it-talb tagħhom. Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Jinkiteb dan għan-nisel li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-għoli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jikseb il-krib tal-ilsiera biex jeħles il-dawk li huma għall-mewt. Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. U liet il-qaddejja tiegħek ikollhom darhom, nisilhom jibqa' għal dejjem quddiemek. U hekk jixxandar f'Sion isem il-mulej u f'Ġerusalemm it-tifħir tiegħu meta l-popli flimkien jinġemgħu u saltniet biex jaqdu il-mulej. Il-mulej jittawwal mis-sema lejn l-art. Il-kliem tiegħek huwa spiritu u ħajja. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien telaq Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħula ta' Ċesarija ta' Filippu. Huma wsejjin mexjin lid-dixxipli tiegħu għamlilhom din il-mistoqsija. Min jgħidu n-nies li jien? Weġbuh qalulu Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn wieħed mill-profeti. U staqsihom, imma intom min tgħidu li jien? Qabes Pietru qallu inti il-Messija. Imbagħad ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuqu. U beda jallimhom fuq li kien meħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, ikun miċħud mill-anzjani u mill-qassisin il-kbar u l-kittiba, joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu. Iżda hu dar iħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru u qallu: Itlaq minn qudiemi, ja xitan, għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla, imma f'dawk tal-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelu li tnatfu minnu biedna. Dina paġna importanti ħafna mill-Vanġelu ta' San Luqa, pratikament f'nofs il-Vanġelu li għandu 16 kapitlu qegħdin fit-8 kapitlu. U hawnhekk hawn l-istqarrija ta' Pietru li fil-Vanġelu ta' San Mark hija qasira ħafna imma essenzjali. Inti il-Messija. Imma rridu nifhmu li għal raġelludi il-Messija kien re li saltan jirbaħ fuq kulħadd, mimli bil-glorja ta' din id-dinja. U Ġesu li jaraf din l-istqarrija ta' Pietru u jikkonferma, jibda jallimhom li l-Messija huwa wkoll bin il-bniedem u ibem id-batija. Xi ħaġa li lil Pietru tiskandalizzah, tantu hekk li lil Ġesu donnu privatament, il-Vanġelu jgħid ġibdu lejh, u jibda jlumu, jibda jikkoreġih. Imma Ġesu jinsisti u mhux jirrispondih tu per tu, imma quddiem kulħadd. U lil Pietru jgħidlu biex jimxi wara. Dik il-kelma itlaq minn qudiemi ma jfissirx sparixxi, imma ħalli li mmexxi. Inti wara, tittoqgħod wara. Mhux qudiemi, wara. Għallu xitan ġifieri xi ħadd li jfixkel. Il-kelma xitan ġejja mill-erq li tfixkel. Aħna ngħidulu wkoll dak li jġib il-firda, diabolos, il-firda. Dak huwa x-xogħol tal-għadu, ifixkel u jġib il-firda. Huwa giddib u qattil għal Ġesu stess. U il-mulej għandu bżonn jgħallem lil Pietru li hemm mod
kif tirraġuna li huwa skont Alla u hemm mod kif tirraġuna skont il-bnedmin. Aħna ngħixu fil-kultura tal-likes. Għamilli like, anke kultant inkun qed nara xi programm jiena fuq it-televiżjoni u dawn il-preżentaturi jitolbuna bil-ħerqa biex nagħmluhom like. Donna il-kultura tal-likes. Ġesu ma kienx impressjonat bil-kultura tal-likes. Għax dak huwa ir-raġunament tal-bnedmin. Id-domanda li rridu nagħmlu lil nfusna hija aħna qed naħsbu fil-ħwejjeġ ta' Alla jew f'dak tal-bnedmin. Li hija l-ikbar like li qed infittex dik ta' Alla jew tal-bnedmin. Aħna minn aħna. Għax jekk ikollok miljuni ta' likes minn din id-dinja, imma mbagħad ma jkollokx il-ġudizzju ħanin ta' Alla. X'jiswa? Dik hija l-like. Għax inkella jkollok tgħid il-likes, mbagħad. Ejjew nitolbu d-dawl tal-Ispirtu Santu biex il-ħajja tagħna narawha kif jara Alla. U allura narawha bin-nuċċali tal-ħnina tiegħu, tal-modrija tiegħu, imma wkoll bin-nuċċali tal-verità tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina meta nitfixklu minħabba il-kontrarju, iċ-ċaħda, it-tajjir, il-kalunji, is-salib, meta nitwerru. Bl-interċessjoni ta' San Pietru li l-mulej jiġi umiljat minn Ġesu imma mbagħad ingħata l-qawwa jerfa' s-salib tiegħu sal-aħħar. Nitolbu bl-interċessjoni ta' San Pietru l-grazzja li aħna nerfgħu is-salib tagħna kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu ħafna l-popolazzjonijiet tat-Turkija u tas-Sirja mill-quta mit-terremot lil dawk li qegħdin jgħinuhom. U nitolbu wkoll biex issir ġustizzja ma' daw il-popolazzjonijiet. Il-mejtin li issa tard wisq għalihom biex issir ġustizzja magħhom. Inħalluhom fidejn il-ħniena infinita ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-Ukrajina li ilha sena taħt dan il-martirju ta' bombardamenti, ta' qtil tal-innoċenti. Nixtieq nitolbu għall-vittmi fuq iż-żewġ naħat, kemm ommijiet u missirijiet aħwa. Jibku it-telfa ta' dawn iż-żgħażagħ mibgħuta l-qtil mill-politiċi ta' din id-dinja. Il-mulej tas-sew iħenna għalina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina biex qatt ma nċedu għat-tentazzjoni li naħsbu kif taħseb id-dinja u nkasbru id-don tal-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna. U tagħtina l-grazzja li nimxu warajk fir-risq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa. Bi Kristu Sidna. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej din l-offerta tnaddafna u ġġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rida tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li biħamilt kollox li jinbattulna bħala Salvatur u feddej mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marija Verġni. U għatem irrida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha nxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, Qaddis, qaddis. mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tan-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna, missierna, li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn bnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema, nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tas-sew bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Hekk twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju għal paċi fl-Ukrajina u fid-dinja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw flew il-misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwieti tgħaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafirna d-nubietna palma naħfru l-minuħatti għalina, la taħannix fit-tiġrib izdeħ l-sna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafilna dubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħadniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejja ħall-imdiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrilna dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina b'tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet, tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrilna dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlissna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-ħames misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet, tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrilna dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlissna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina. Ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li tefa. Lilek nitnidu aħna nikfu nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Amen. Lopalina qaddisom Malla. Biex kun jistoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Kulli tritin kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrilna dubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistriqu jiddililhom. fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattal b'tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġe. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Dusija. Itlob għalina. Tron tal-Er. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull ġiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' De. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Lopalina qaddisom Malla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejjana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu.
San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti li żina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnek, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina li tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.